Rapport tal-Gazzetta Britannika The Times poġġa lil Malta u lil Għawdex bħala l-aħjar postijiet fid-dinja li wieħed għandu iżurna f'Settembru li ġej. Dan hekk kif is-sit Brittaniku poġġa lil Gżejjer Maltin fit-tieni post minn 18 il-pajjiż minn madwar id-dinja. Is-sit isemmi lil Malta u l-Għawdex waqt li uża ritratt tax-xatt tal-Birgu fi sfond tal-Mużew Marittimu, mużew li bħalissa fih għaddej restawr estensiv. Dan is-sit isemmi kif fix-xahar ta' Settembru minkejja li fih tibda il-ħarifa wieħed se jsib temp sabiħ b'temperaturi li jkunu aktar minn 20 grad Celsius. Dan ikun għadu it-temp perfett biex wieħed imur fuq bajja u jgawdi ix-xtut li joffru l-Gżejjer Maltin. L-artiklu ta' The Times isemmi il-belt kapitali Maltija, il-Belt Valletta, li semma isbuħija tagħha waqt li mdawra biswar u knejjes mill-isbaħ. Is-sit Brittaniku isemmi li meta iżurna wieħed għandu jaqsam in-naħa l-oħra tal-Port il-Kbir, jiġifieri fit-tliet tibliet tal-Kottonera li huma il-Birgu, Bormla u Risla. Intqal ukoll it-temperatura tal-baħar f'Settembru tkun għada għolja u wieħed jista' iżur il-bajjiet li joffru l-Gżejjer Maltin. Isemmi wkoll li wieħed għandu iżur il-Gżira Awċija u hemmhekk idur il-bosta bajjiet sbieħ li toffri din il-gżira. Artiklu bħal dan huwa riklam b'saħħtu għal pajjiżna mas-suq Brittaniku. Suq li skont l-aħħar ċifri tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jindika li sa nofs din is-sena it-turisti mir-Renju Unit qabżu dawk li ġew kemm fl-2019 is-sena ta' qabel il-pandemija u anke is-sena l-oħra. Minkejja is-sena l-oħra kienet sena rekord għas-settur turistiku f'pajjiżna, l-ammont ta' turisti li ġew mir-Renju Unit kien inqas minn dawk li ġew qabel il-pandemija. Iżda din is-sena jidher li t-tieni l-akbar suq għal passiġġieri fil-Mittjar Malti wara l-Italja jidher li rkupra b'mod b'saħħtu. Dan hekk kif fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 28% fis-suq mir-Renju Unit meta mqabbel ma' Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra. Sa nittant fl-istess artiklu The Times isemmi bosta postijiet oħra minn madwar id-dinja li wieħed għandu iżur fix-xahar ta' Settembru. Fost dawn hemm postijiet fl-Istati Uniti, il-Greċja, l-Italja, Franza u l-Awstralja.